Fid-dar tal-Providenza għaddejjin l-aħħar tħejjiet għall-maratona tal-volleyball. Attività li ta' kull sena tinbidel festa l-familja kollha u li għal darb'oħra mistennija toffri xi ħaġa għal kulħadd. Minn kanza ikel, xorb u divertiment ta' tfal. Ma jonqosx ukoll big screen għad-dilettanti li ma jixtiequx jitilfu l-lob tat-tazza tad-dinja. Tkellimna ma' żewġ atleti li kienu qed ikomplu t-taħriġ tagħhom għaliex għall-ewwel darba se jkunu fost l-40 plejer li se jieħdu sehem fil-maratona. Dis-sena qed huwa l-mument opportun biex nieħu sehem bħala plejer. Minix qatt ma kelli esperjenza ta' volleyball l-ewwel darba, ma ovvjament qed nagħmluh dan bilan biex ngħinu u niġbru flus għad-dar tal-Providenza. Bla dubju bħalma ovvjament indunajt mis-snin ta' qabel dejjem ikun hawn atmosfera sabiħa, dejjem hemm lan minn wara li speċi tal-kemmija volleyball qed nieħdu gost nagħmluha, nieħdu gost nilagħbu l-volleyball, però fl-aħħar mill-aħħar qed ngħinu d-dar tal-Providenza ġifieri hija sodisfazzjon ħafna kbar. B'kuntrast ta' Xapaċ li la mal-14-il sena tieħu sehem fil-maratona tal-volleyball. Aħna ngħidu qed ngħinuhom, jiena lija huma jgħinuni ġifieri l-anġi tad-dar ta' Providenza. Anki jiena kif qed għidt int ili nagħmilha, imma dawn l-aħħar 5 snin li għamilniha hawnhekk id-dar ta' Providenza u naħseb dik ħaġa plus għalija li you're always remembering għal xi qed tagħmilha l-maratona. Iżda fuq kollox spikka l-messaġġ ta' Brian Mikallef, resident fid-dar tal-Providenza. Għalli huwa importanti li l-poplu jgħin lil din id-dar finanzjarjament, iżda u sħabu japprezzaw ħafna l-ħin li jqattaw magħhom dawk li jmorru jżuruhom. Mod veru, mod imbilli jgħidu ċertu nies ma kapaċi għal sejjala. Ġifieri biex ma jibdewx minnhom. Meta jarawna hekk, iktar jiġu jkellmuna m'għandhomx għalfejn jisħu u jagħmlu iktar magħna. Il-maratona tal-volleyball se tibda nhar il-ġimgħa fil-5:30 ta' filgħaxija u tintemm il-ħadd f'nofs il-lejl.